verament Mike Spiteri kanta minn qalbu. Kemm darrejtni ħażin biex inderri neħtieġ li nkun ħdejk. Kemm kien jiswili li qatt ftit attent int lil maġġieri għajn ta' ferħ. Nħossu qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl. Jekk mhux imħabba li għandi għalik għada x-xemx mhux tilaq tur is-seb. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja. Kull f'moħħi lejl u nar m'hemmx lifek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija il-qalbi tgħix bl-imħabba lejk. Ma rridek tinsa wedid nerġa' ntennilek lilek irrid. Int l-aqwa tama għall-isbaħ ġejjin ersaq qrib ħadd tisma' dawn il-kliem. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja. Kun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lejk. Konħlobb toqgħod mibluħ l-imħaddam lejt bidmuħ finni kaddejt nirtod għax rajtek sejra l-bogħod. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja. Kun f'moħħi lejl u nar m'hemmx lifek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lejk. Din qalbi tgħix bl-imħabba M'hemmx dubju din hija waħda minn dawk il-kanzunetti għall-qalb ħafna Maltin u Għawċin għaliex